Stephen Enkei ta' 25 sena mill-Kamerun intbat 6 xhur ħabs u se jintbagħat lura l-Ġermanja wara jiskont tas-sentenza. Huwa tressa l-qorti akkużat li fuqu kellu passaport Franċiż maħruġ fuq persuna oħra. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Frankie Sammut qalet kif l-immigrant li jgħix il-Ġermanja rid imur l-Ingilterra. Jidher ukoll li lill-imputat qalulu li huwa żjed faċli tmur l-Ingilterra minn Malta milli mill-Ġermanja. Waqt is-seduta, il-Maġistrat Joseph Mifsud qal kif sfortunatament fil-qorti qed jaslu l-vittmi ta' dawk li qed jipprofettaw minnhom bil-flus u appella biex ikun hemm koordinament aktar sod fil-ġlieda kontra traffikanti tal-bnedmin. Żewġ Somali ta' 16-il sena li jisimhom ma jistax jixxandar minħabba ordni tal-qorti intbagħtu 3 xhur fiċ-ċentru taż-żgħażagħ Jors. Dan wara li tresqu l-qorti għaliex użaw passaporti folots. Il-Maġistrat Joseph Mifsud qal li dawn għandhom id-dritt biex jgħidu minn bih il-passaport sabiex dawn jitresqu l-qorti u jieħdu dak li ħaqhom.